Il-Kunsilli Lokali tal-Belt Valletta, Birkirkara, Marsan Xlokk, Birżebbuġa u Żżurrieq se jkunu parteċipi fi proġett pilota tad-Diviżjoni għat-Tintifu l-Manutenzjoni li permezz tiegħu ħaddiema tad-Diviżjoni se jekin stu t-toroq residenzjali ta' dawn il-lokalitajiet matul il-ġurnata. Dan il-proġett pilota se jieħu siċċur u se jara fid-dettall x'inhu huma l-isfidi u l-opportunitajiet eżistenti f'dak li għandu x'jaqsam mas-sanitazzjoni esterna f'dawn il-lokalitajiet. Dawn id-dettaljiet ħabru f'konferenza tal-aħbarijiet li fija intqal li f'dawn l-aħħar xhur kien hemm diversi ilmenti dwar skart fit-toroq u b'hekk beda dan il-proġett pilota għal dawn is-siċċur li ġejjin. Ma' One News tkellem id-Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni għat-Tindifu l-Manutenzjoni, Ramon Degwara, li qal li dan il-proġett pilota se jiddetermina x'se jkun qed jiġri wara dawn is-siċċur li matulhom il-kennisa se jkunu qed jieħdu ħsieb dawn it-toroq. Soluzzjoni sabiex iż-żoni residenzjali, jiġifieri fejn joqogħdu residenti, jien nagħtuhom aktar attenzjoni. Qed naraw li f'ċerti lokalitajiet dan il-proġett ta' knista toroq qiegħed jiġi jkun suċċess min-naħa tad-Diviżjoni u allura qegħdin naraw li nagħmlu proġett għal siċċur biex nevalwaw id-differenza bejn kif kienet is-sitwazzjoni qabel għal kif ħadkun dawn is-siċċur li ġejjin. Ramon Degwara għal id-Diviżjoni għat-Tindifu l-Manutenzjoni diġa toffri diversi servizzi għal Gvern ċentrali u issa se tkompli testendi s-servizzi tagħha lil gvernijiet lokali. Is-servizzi li tingħata huwa fil-knista toroq toħ ta' ħaxix, ħasil ta' tabelli u sinjali ta' traffiku fiż-żoni residenzjali. Dejjem aħna x-xogħol tagħna dejjem kien f'dak li huwa toroq arterjali u distributorji fejn huwa responsabilità tal-Gvern ċentrali. Qegħdin nestendu l-ħidma tagħna issa anke fil-żoni tal-Gvern lokali. Preżenti kien hemm ukoll il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo li qal li preżentament eżisti sistema biex numru ta' kunsilli lokali jaħdmu ma' aziendi privati biex jassistu lil-lokalitajiet fejn jidħol knis fit-toroq u ġbir ta' materjal ieħor. Madana kollu dan mhux dejjem iwassal għal-livell tandafa mixtieq. Min-naħa tagħha s-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zera Faċivelli saħaqet fuq l-importanza li residenti jagħtu l-kontribut tagħhom billi jżommu mill-bib il-barra nadif bħalma jżommu nadif mill-bib il-ġewwa.